filgħaxija ġieli naħseb fil-futur li ma triq imlesta lija minejn se tgħaddi fejn se dur il-ġejjin kaxxa magħluqa li tinfetaħ tul is-snin u bħal wera fl-art mitluqa jsiru l-paġni tad-destin kif tmur għajnejja fija b'għod mixkil tar-realtà fart il-ħolm u l-fantazija fejn kull xewqa verità fuq il-park tal-Eurovision nisħajilni kantajjin jew insib xi teżon moħbi ta' xi siġra jew x'imkien ma nafx kemm stillellem fis-sema u ramel fuq ix-xahar ma nafx kemm hu tefnihom fil-baħar u ma nafx għadhom xi ħadd ma nafx eżatt x'hemm jistennini tal-ħajja labirint biss ma nibżax għax naf illi ma ġenbi jkun hemm int. Malar jisbaħ u l-ġurnata donna tir fi ftit sigħat bejn l-iskola u l-gymnastics u r-rehearsals u l-privat qatt ma nieqaf sabiex nara hijiex tajba triq li qbal għax m'hemmx ħin biex naħseb dwarha u żmien ma jistenna l-ħadd biss la jasal fil-għaxija nerġa' naħseb fil-futur li ma triq lesta lija mejn se tgħaddi fejn se dur il-ġejjin kaxxa magħluqa li tinfetaħ tul is-snin u bħal wera fl-art mitluqa jsiru l-paġni tad-destin ma nafx bejn il-bluwat tal-fuqija u s-snin tas-serjetà iż-żmien ħelu taż-żottija u tas-sew li żbaħetha għalkemm xejn mhu ċara lija u tweġiba l-mistoqsija hi ma nafx kemm stillellem fis-sema u ramel fuq ix-xahar ma nafx kemm hu tefnihom fil-baħar u ma nafx għadhom xi ħadd ma nafx eżatt x'hemm jistennini tal-ħajja labirint biss ma nibżax għax naf illi ma ġenbi jkun hemm int biss ma nibżax għax naf illi ma